In-numru ta' mejtin fiċ-ċentru tal-Italja kawża ta' serje ta' terremoti minn għexieren tela għal mijiet. Ħafna minn dawn kienu tfal bin-numru ta' mwiet mistenni jikber hekk kif għadhom għaddejjin l-operazzjonijiet ta' salvataġġ. Għexieren ta' persuni huma maħsuba mitfuna ħajjin taħt it-tifrik fl-bliet milquta fosthom Amatrice, Accumoli u Pescara del Tronto. Is-seħħa tat-terremot farket parti sostanzjali ta' dawn l-bliet b'mod partikolari Amatrice. Il-fuq minn 4,000 ħaddiem tas-salvataġġ komplew ifittxu anke mal-lejl għal persuni li setgħu salvaw. Fost dawn il-ħaddiema hemm membri minn SOS Malta Urban Search and Rescue K9 li waslu l-4 mat-tokki ta' nofsinhar sabiex jassistu fl-operazzjonijiet. John Ġera spjegalna x'tip ta' ħidma kienet qed issir. Qegħdin nisimgħu wkoll x'qegħdin l-awtorità hawnhekk nistgħu nfittxu bil-klieb għaw ħafna erja kbira mifruxa ġifieri postijiet għaw country biex wieħed ifittx fihom. Kif qed ngħidlek, jiġifieri anke ma' tifrik u l-affarijiet għadhom għaddejjin bħalissa li koordinazzjoni hija kbira ħafna. Il-membri ta' SOS Malta ħadmu b'mod estensiv f'Amatrice u jgħinu fejn meħtieġ f'kollaborazzjoni mal-awtoritajiet Taljani. Ċatlan parti oħra iżjed il-fuq, xi postijiet oħrajn iżjed il-fuq milquta. Persuni midruba baqgħu jitneħħew mit-tifrik b'diversi mumenti emozzjonanti fosthom is-salvataġġ ta' tifla ta' 10 snin wara 17-il siegħa taħt il-bini mwaqqa'. It-terremot li kejjel 6.2 fuq l-iskala Richter seħħ fi 3.9 minuti tal-4 filgħodu. Teżżis li jinħass anke fil-kapitali Taljana Ruma fejn residenti ħarġu jorqdu fil-vetturi privati tagħhom hekk kif ħassew it-teżżis. L-arpostijiet milquta kienu bliet żgħar u villaġġi li jinsabu fiż-żona muntanjuża fejn ir-reġjuni Umbria, Lazio u Markej iltaqgħu.